Fl-aħħar sigħat fiqu 10 persuni oħra mill-COVID-19 u feċ każ minn fost 2017 il-test. Bil-każijiet attivi issa niżlu għal 180 każ. Sa issa fiċ-ċentri tal-ittestjar f'pajjiżna saru aktar minn 893,000 test. Mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19 ingħataw 406,921 doża, minnhom 276,041 persuna ħadu l-ewwel doża, filwaqt li 133,332 persuna huma kompletament imlaqma kontra l-COVID-19. Intant fl-aħħar 24 siegħa ma kienu rrappurtati l-ebda mwiet b'rabta mal-COVID-19 għas-seba' jum konsekuttiv. Dan kollu intqal fil-bulettin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa mis-Suprendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gawċi. Il-Professur Gawċi qalet kif għat-tieni ġimgħa konsekuttiva ma nstab l-ebda każ pożittiv fid-djar tal-anzjani. Aħbar oħra sabiħa għandna llum li qegħdin naraw li għat-tieni ġimgħa konsekuttiva wkoll ma kellna l-ebda każijiet pożittivi mid-djar tal-anzjani. U hekk ukoll it-tilqim mill-bidu ingħata priorità fid-djar tal-anzjani u proteġejnihom għajna għaddejjin ukoll b'infection control measures u anke bil-mod il-mod bdejna nirrilaxxaw il-miżuri u huwa r-riżultat huwa ċar ħafna fejn reġa' ma għandniex iktar każijiet pożittivi f'dan id-djar. Il-Professur Gawċi għalet dan kollu fil-kuntest li n-nies ilhom aktar minn xahar iżuru l-anzjani wiċċ-imwiċċ mingħajr il-ħtieġa ta' Perspex iżda skont protokolli oħra. Mitnej li ġej iż-żjarat fid-djar tal-anzjani se jitilgħu għal 3 darbiet fil-ġimgħa. Is-Suprendent tas-Saħħa Pubblika fakret kif mitnej li ġej ir-reġistrazzjoni għat-tilqim se tkun miftuħa wkoll għal dawk li għandhom il fuq minn 16-il sena. Il-Professur Gawċi qalet kif iż-żgħażagħ li għandhom 16 u 17 il sena se jkunu qed jingħataw it-tilqima tal-Pfizer u Moderna. Dwar iċ-ċertifikat tal-vaċċin, is-Suprendent tas-Saħħa Pubblika qalet kif dan se jinħareġ 14-il jum wara li persuna tkun tlaqmet kompletament kontra l-virus jew inkella persuni li ħadu test negattiv eżatt qabel ma jsifru.